L-għodwa tajba, sinjuri, u nirringrazzjakom tal-lina għattu magħna sabiex intellaw din il-polza għadħul fl-ewwel sena sekundarja fil-seminarju tal-Qalb ta' Ġesu ġewwa Għawdex. Illum huwa l-erba' l-24 ta' Marzu u l-ħin huwa l-11 ta' filgħodu. F'din il-trasmissjoni aħna tellaw il-polza għadħul fl-ewwel sena sekundarja għal seminarju ta' Għawdex. Nibdew dina s-sessjoni billi l-ewwel nagħmlu talba ċkejkna flimkien, wara nagħmel introduzzjoni u mbagħad wara intellaw il-polozz tajjeb. Għalhekk nibdew billi nitolbu ftit flimkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Qegħdin lejliet il-ġimgħa imqazza u pitada huwa l-jum tad-duluri, ġurnata tant għażiża għalina l-Maltin u l-Għawċin li fija niftakru fil-preżenza tal-Madonna fil-ħajja ta' Ġesu, mit-twelid sal-mewt u anka fil-qawmien tiegħu wkoll, però nhar il-ġimgħa ovvjament niftakru fija meta kienet ma' ġenbu fuq is-salib. Nitolbuha biex tkun ma' ġenbna fil-mumenti kollha ta' ħajjitna, dawk sbieħ u dawk aktar diffiċli. U nitolbuha wkoll biex tieħu ħsieb dawn it-tfal eżiż tagħkom. Nitolbuha l-kol flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija malla tlopalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sitna omna Marija itlob għalina, fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu, amen. Sinjuri, intom diġà rċevejtu minn għandna dak li se nagħmlu llum barra dak li hemm diġà spjegat fir-regolamenti u tafu li issa ħantellaw il-polza bejn dawk li applikaw intom li qegħdin issegwuna fuq din it-trasmissjoni. Tafu wkoll li qabel dena il-proċess kellna wkoll applikazzjonijiet oħra li aħna ngħidulhom tal-ewwel kriterju u tajnikom fl-email rendikont ta' dawn l-applikazzjonijiet li aħna rċevejna u tfal li ġew irreġistrati ġewwa is-seminarju Għawdex sewwa. Fuq il-website għandna wkoll il-lista tal-ismijiet ta' dawn li ġew irreġistrati u tajnikom anke n-numri kriterju. Tafu li b'kollox applikaw 59 tifel, kważi 60 li ġew irreġistrati ġiġa ġewwa s-seminarju ta' Għawdex. U li dan is-seminarju għandna 72 post kif iddikjarajna fir-regolamenti ta' dħul. Għalhekk kif isser li għandna baqa' 13 post vojt li jridu jimtlew minnkom li applikajtu intom skont it-tieni kriterju. B'dan it-tieni kriterju aħna rċevejna 28 applikazzjoni li llum issa ħantellaw il-polza bejnietkom kollha daw it-28 u dawk li jiġu l-ewwel 13 jiġu rreġistrati ġewwa is-seminarju. Aħna mbagħad il-proċess ikompli permezz ta' email nikdbu lil kull min jiġi fl-ewwel 13 il-post u nitolbuh jikkonferma li ħajbad it-tifel tiegħu ġewwa s-seminarju ta' Għawdex. Intellaw il-polozz kollha, mhux intellaw l-ewwel 13 u nifqu hemmhekk, imma l-applikazzjonijiet kollha ta' kull tifel li intom applikajtu għalih 28 kollha intellawhom kollha. U għalhekk noħolqu rank order lista skont ir-riżultat tal-polza bl-applikazzjonijiet kollha mill-1 sa 28 tajjeb. Dan iservi għal żewġ raġunijiet, waħda prinċipalment hija li kulħadd ikollu s-sodisfazzjon li l-isem tat-tifel tiegħu kien fil-polza ma nqabis ma tħallix barra, tajjeb, u t-tieni jekk għalli jista' jkun xi ħadd minn dawk l-ewwel 13 jiddeċiedi li jħassar ma jmurx is-seminarju, aħna se nsejħu lill-14 jekk inħallaq post ieħor nsejħu l-15 u nibqgħu sejrin hekk skont il-bżonn tajjeb. Għalhekk dana. Ninfurmakom ukoll li r-riżultat tal-polza tal-lum jittella fuq il-website sa għada filgħodu tajjeb. Sa għada ikonna r-riżultat tal-polza. Ngħidilkom sa għada filgħodu sal-ofsinar bejn wieħed u ieħor tu ftit ċans nittamaw li anke jkun qabel imma kultant ma tajtx se jinqalgħu kemm jista' jkun intellawhom malajr.
U kol issibu din il-reġistrazzjoni, di trasmissjoni li qed nagħmlu bħalissa, issibu recording tagħha wkoll fuq il-video, tkunu tistgħu terġgħu tarawha il-koll. Għalhekk jien issa ma tantx baqali ħafna x'nagħmel iktar li flinatu bidu billi intellaw il-polza ma' ġembi hawnhekk għandna l-uffiċjali tal-uffiċċju ta' dħul li qed idawru l-urna, magħna wkoll fin-nuqqas tal-preżenza tal-pubbliku minħabba is-sitwazzjoni tal-Covid fuq in-naħa l-oħra għandi wkoll l-notar li qed jara li kollox isir sewwa u jiċċertifika li dan għamilnieh sewwa tajjeb. Jiena nixtieq nirringrazzja l-Studio Media minn fejn qegħdin nittrażmettu tal-support u l-kooperazzjoni tagħhom n-nies tal-uffiċċju ta' dħul fl-iskejl tal-Knisja u anke n-nies tal-uffiċċju tal-komunikazzjoni. Hekk telat l-ewwel polza li hija tal-0230 Vella li George. Vella li George. 0230. Tieni polza hija tal-1151 ta' Liam Sultana. Liam Sultana. (1137) Andre Portelli. Andre Portelli. 1137. 1056 Piscopo Joel. Piscopo Joel. 1153 Luca Schembri. 1125 Farrugia Luca. 1004 Greg Wayne. 1037 Mikallef Neil. 1079 Farrugia Nathan. 1083 Farrugia Ivan. 1092 Formosa Robbie. 1144 Vella Riley. Ekku tellajna l-ewwel 12 u se nerġa' naqrom, se nibda mill-ewwel wieħed li huwa ta' Vella li George 0230. Number 2 huwa ta' Sultana Liam 1151. Number le, għanna kif inu l-aħjarek, kif jidher l-aħjar, tajjebek. Number 3 Portelli Andre il-1137. Il-number 4 Joel Piscopo 1056. Il-number 5 Schembri Luca 1153. Il-number 6 Farrugia Luca 1125. Daw kienu l-ewwel 6, issa ngħaddu għal 6 l-oħra li jmiss. U nibdew minn number 7, il-numru 7, Greg Wayne li huwa l-1004. Għanna number 8, Mikallef Neil 1037. Il-number 9, Farrugia Nathan 1079. Il-number 10, Farrugia Ivan 1083. Il-number 11, Formosa Robbie 1092. Il-number 12, Riley Vella 1144. Dawk kienu l-ewwel 12, issa ħankomplu bil-tluħ tal-polza għandna n-number 13 li huwa n-number 1050 Karwana Joseph.
But wara ħanna l-number 1086, 1086, Sammut Zejn, Sammut Zejn. 1146, 1146, Leo Carol Giuseppe Salvatore. 1058, 1058, Rotin Christoph. 1088, 1088, Refalo Justin. 1082, 1082, Borch Simon. 1150, 1150, Portelli Matthew, Portelli Matthew. 1117, 1117, Attard Mattias, Attard Mattias. 1099, 1099, Azzopardi Isaac, Azzopardi Isaac. 1059, 1059, Attard Jeremy, Attard Jeremy. 1143, 1143, Attard John, Attard John. 1142, 1142, Shikluna Gilbert, Shikluna Gilbert. 1142. Naqraw. Ħanna 12 lesti. Mela nerġaw naqraw l-aħħar 12 li telaw, nerġaw nibdew minn number 13, dak li ġie fin-numru 13, li huwa Karwana Joseph 1050, 1050. Number 14, Sammut Zain 1086. Il-number 15 huwa Leo Carol Giuseppe Salvatore 1146. Il-number 16, Rotin Christoph 1058. Il-number 17, Refalo Justin li huwa 1088. Il-number 18, Simon Borch 1082, 1082. U issa inkomplu bin-number 19. Il-number 19 huwa Matthew Portelli 1150. Il-number 20, Attard Mattias, Attard Mattias 1117. Il-number 21, number 21, Azzopardi Isaac 1099. 22, Attard Jeremy, Attard Jeremy 1059. Number 23, Attard John, Attard John 1143. Number 24, Gilbert Shikluna 1142. Għalhekk issa nkomplu bil-polza u jitla il-number 25 li huwa il-1138, 1138. Apap Leon Joseph. U issa li jmissu għal-1018, Aquilina Matthew, Aquilina Matthew. 1048, 1048, Sultana Isaac, Sultana Isaac. 1020, 1020, Attard Joseph, Attard Joseph. Dasek, dik kienet l-aħħar polza li kellna għal dolodu, se nerġgħu naqraw dawn l-aħħar li telaw issa. U nibda bin-number 25 li huwa Apap Leon Joseph, Apap Leon Joseph 1138. Number 26 huwa Matthew Aquilina, il-1018,
18. Mbagħad għandna 27 Isaac Sultana l-1048. U mbagħad għandna number 28 Attard Joseph bil-1020. Dik kienet il-polza li kellna għadħul fl-ewwel sena sekondarja fis-seminarju ta' Għawdex. Kif għattilkom fil-bidu għandna 13 il-post, għalhekk aħna issa nikdbu lil dawk li ġew fl-ewwel 13 il-post u nistidnuhom sabiex jikkonfermaw li ħajibatu l-tifel tagħhom f'dan fis-seminarju ta' Għawdex. Jekk huma jiddeċidu li xi ħadd minnhom jiddeċidi li ma jibgħatx it-tifel tiegħu f'dan il-seminarju ta' Għawdex, jekk anke issa u anke jekk jiddeċidu iktar il-qudiem tajjeb, mhux bil-fors b'mod immedjat jista' jkun lil-lun jgħidulna iva, mbagħad jgħaddu 3 xhur oħra, 4 xhur oħra u jgħidulna aħna biddilna l-ħsieb. F'dak il-każ aħna dejjem sa nċemplu lil min imissu, ġifieri n-numru 14 tajjeb. Nirringrazzjakom tal-li segwejtuna, nawguralkom minn qalbi il-ġimgħa mqazza wkoll u anke futur sabiħ għal ulidkom. Nirringrazzja t-tim tal-Uffiċċju ta' Dħul fl-iskejjel tal-Knisja, lill-kapijiet tal-iskejjel ġewwa Għawdex, lin-nutar li kien magħna u lil-nies tal-istudju ta' Media u anke tal-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni ġewwa l-Kurja. Nirringrazzjakom u l-ġurnata t-tajba.